Bħala soċjetà u kemm bħala Knisja huwa minnu li għandna għajnejna miftuħa imma maħniex konxji mit-taqlib u t-tibdil li għaddej madwarna, tant li bqajna nġibu ruħna bħal dejjem daqs li kieku li mu qed jiġri xejn madwarna. Huwa dan il-klim qawwi u ta' twissija tal-Isqof ta' Għawdex Mario Grech fil-bidu tal-kwindiċina, it-tradizzjoni ta' 15 il-jum ta' preparazzjoni spiritwali għal festa ta' Santa Marija fil-Katedral ta' Għawdex. U insista li waqt li qed niċċelebraw il-qawmien ta' Marija mir-raqda tagħha huwa jixtieq li nitolbu flimkien biex il-Knisja tagħna tqum minn ċerta raqda. L-Isqof Grech ħeġġeġ għad-devozzjoni vera lejn Omna Marija għax min jieħu lil Marija għandu jqum għal ħajja tal-fidi. Meta qed ngħid li nixtieq li nqajmu fina d-devozzjoni Marjana, qed nagħmel stedina biex niftħu għajnejna ħalli narfu x'inhi s-sejħa tagħna bħala Knisja llum għax Marija hija mudell għall-Knisja, stqar dan l-Isqof Grech. L-Assunzjoni ta' Marija hija titular tal-Katedral fejn l-Isqof ta' Għawdex għandu sede tiegħu, kif ukoll tas-Santwarju Nazzjonali ta' Pinu li l-kwadru tiegħu li qed jagħlaq 400 sena juri t-tluħ fis-sema ta' Marija. Kien dan l-anniversarju storiku li nebbaħ lill-Isqof Grech biex iniedi sena Marjana li se tagħlaq fl-14 ta' Wissu, lejlet is-solenità tal-Assunta.